Il-midja tal-Partit Nazzjonalista kellha tirtira allegazzjonijiet li għamlet f'artiklu pubblikat f'April li għadda bit-titlu "Il-Pulizija ma tweġibx jekk sarx fertilizer test fl-inċident ta' Owen Bonnici". Dan kien wieħed minn sensiela ta' artikli brabta ma' inċident li kellu l-Ministru Bonnici bil-karozza privata tiegħu u li l-midja Nazzjonalista pruvat tonfu kemm tista'. Sansitra artikli fin-Nazzjon u l-Malta Right Now setgħu taw l-impressjoni li l-Ministru kien qed isuq taħt l-effett tal-alkoħol u li kienu li laqat persuna. Minnaħa tiegħu il-Ministru Owen Bonnici kien fetaħ libel kontra l-Gazzetta tan-Nazzjon wara li rat allegazzjonijiet foloz f'dan l-artiklu. Bonnici kien qal li ma setax jifhem kif il-Partit Nazzjonalista waqa' daqshekk baxx li jagħmel insinwazzjonijiet foloz u li ma kinux aċċettabbli. Dan għaliex ħass li saru biex jieħdu vantaġġ minn sitwazzjoni li se ġrat lil kulħadd. Fil-ħarġa tas-Sibt l-editur tal-Gazzetta tan-Nazzjon għamel dikjarazzjoni u qal li bl-ebda mod ma rid jallega li l-Ministru Owen Bonnici kien qed isuq taħt l-influwenza tax-xorb. Huwa qal ukoll li l-Ministru ma laqat l-ebda persuna bil-vettura tiegħu iżda inċidentalment laqat karozza oħra fil-bypass ta' Santa Venera u din il-karozza laqtet persuna li kienet wieqfa ħdejha. L-editur tal-Gazzetta tan-Nazzjon kellu jaċċetta wkoll id-dikjarazzjoni li l-Ministru kopera bis-sħiħ mal-awtoritajiet li marru fuq il-post u segwa l-proċeduri li kull ċittadin isegwi f'ċirkostanzi bħal dawn. L-editur skuża ruħu għal kwalunkwe del ikraħ li seta' tefa' fuq l-integrità tal-Ministru.